Mis-Sirja jerġa' jgħix ħajja normali. Hekk saħqet Mawa News Toja Żammit li rrakkuntat kif 5 snin ilu ħajjet mis-sira David inqalbet ta' taħt fuq wara li għal sena u nofs għex b'kilwa waħda. Meta kien maġġet il-ktieb kien kull 3 sigħat jagħmel il-borża biex il-kilwa l-oħra li kienet fadallu kienet taħdemlu naqra sew u fejn jkun irid jitlaq biex jidħol jagħmilha. Mawa News Toja Żammit semmiet illi kien permezz tal-ġenituri ta' Sara Farrugia li ffirmaw il-karti ta' donazzjoni tal-organi wara li bintom tilfet ħajjita f'inċident ta' traffiku. Dan l-att ta' ġenerożità mill-ġenituri taż-żagħżugħa waslu sabiex nhar 23 ta' Settembru tas-sena 2013 twellet mill-ġdid dan il-missier ta' 5 tuliet. Staqsejna lil Toja x'fissret għalija huwa l-ħuta din l-aħbar. Aħbar sabiħa ħafna u ma nista' nispjega naħseb il-ferħli tagħna missiera li fermaw il-karti biex ikun missieri jistejħu din il-donazzjoni. Anka ħuti ferħan ħafna li rċieva din il-kilwa missieri u hekk. Iddispjaċina li kellha persuna oħra biex tagħti din il-kilwa missieri. It-trappjant li rnexxa fuq David Żammit waslu sabiex illum il-ġurnata huwa qed jgħix ħajja indipendenti. Żriem qabża kbiru differenza enormi, ħafna indipendenti u kellhom il-ġurnata xejn. Joħroġ mhux qed jerġa' jidħol id-dar kull 3 sigħat biex jagħti jagħmel il-borża, ħajja normali kif ngħixu aħna. Hekk kif huma ħafna wlied li qegħdin jiċċelebraw jum il-missier, Toja esprimit il-ferħ li jħossu hi ħuta f'din il-ġurnata. L-ġurnata nifraħ il-missieri ikun miegħi f'din il-ġurnata, nista' nispjega naħseb il-ferħ li tagħna kieku ma kienx il-kilwa qabli laqas missieri ma illum il-ġurnata magħna. Qablet miegħu perfettament ġeż kbira lina li għamlet il-familja magħna. Każijiet ta' din ix-xorta jiġdu kemm tassew mix-xewk jista' joħroġ il-wart. Dan hekk kif grazzi għad-donazzjoni li saret mill-familja ta' Sara Farrugia, David Żammit, missier ta' 5 tuliet u nannu, qed jgħix ħajtu mill-ġdid b'mod indipendenti, imdawwar blozza ta' wliedu, tan-neputijiet u ta' dawk qrib tiegħu.